5,700 impjieg. Kien dan l-ammont ta' impjiegi li l-Prim Ministru Lorenz Gonzi u Austin Gatt wedu lill-istudenti Maltin lejliet l-aħħar elezzjoni ġenerali. 4 snin wara iżda l-Ministru Austin Gatt ma jridx iwieġeb dwar kemm hemm ħaddiema u kumpaniji fi Smart City llum u jinteressaħ mill-bini li tiela. Smart City kejjel is-suċċess kemm bix-xogħol kif ukoll bil-bini. Il-bini ċertament huwa suċċess enormi. Austin Gatt waħħal fir-reċessjoni ekonomika għal fatt li fi Smart City ma hemmx l-impjiegi mwieda. Jiena kieku xtaqt l-impjiegi kienu il-binijiet li hemm diġà huma kollha minniji, però ma nistax ma rikonoxxix ukoll illi mill-2009 sal-lum kellna recession madwar l-Ewropa kollha. Il-Ministru Gatt għamel dawn il-kommenti waqt konferenza tal-aħbarijiet illi fiha tkellem dwar ix-xogħol illi għamel fl-aħħar 4 snin. Skontu il-proġetti kollha mexxin skont l-iskadenzi u skont in-nefqa pjanata. Tant li qal il-proġett tad-daħla tal-Belt u t-teatru ser ikunu lesti sal-aħħar tas-sena. Spjega li l-uniku proġett li waqa' lura huwa dak taħdejn baċir numru 1 fil-Kottonera u dan tort tal-kuntrattur. Intant meta l-ġurnalisti rimarkaw dwar xogħlijiet fit-toroq li qegħdin jieħdu wisq żmien, il-Ministru Gatt ippunta subajh lejn il-kuntratturi Maltin u dwarhom ikkummenta b'dan il-mod. Il-kuntratturi Maltin il-kapaċitajiet tagħhom huma li huma u fil-taħdem il-kapaċitajiet li għandhom il-Maltin.